F'servej li ġie publikat il-ħadd fil-Gazzetta Malta Today ġie konfermat dak li ħareġ fl-istħarriġ ta' Times il-ġimgħa li għaddiet. Din hija xejra pożittiva l-Partit Nazzjonalista li issa ilha tidher għal diversi xhur inkluż mis-servej ta' Newsbook. Aktar minn hekk l-istħarriġ tal-Malta Today juri biċ-ċar li l-fiduċja f'Bernard Grech hija ddoppju minn dik li wera s-servej ta' Times of Malta. Il-partiti jinsabu ras imbras fejn jidħlu żgħażagħ ta' età bejn is-16 u 30 sena, u l-Partit Nazzjonalista għandu maġġoranza f'dawk li għandhom 65 sena u aktar, kif ukoll dawk in-nies li għandhom edukazzjoni terzjarja. Dwar dan is-servej tkellem ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt l-intervista li kellu fuq Net FM il-ħadd filgħodu. Dejjem is-survey huwa għalija għodda illi minn żmien għal żmien naraw dakinhar xi ritratt qiegħed jagħtina. Bla dubju ma nirobtux kollox mas-survey, però s-survey huwa kif diġà qed indikazzjoni. Din id-darba is-survey tal-lum qiegħed jindikalna illi qegħdin nagħmlu titjib żgħir però titjib kostanti. U dan xi jfisser? Ifisser mill-inqas żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa jfisser illi l-messaġġ tagħna qiegħed jasal għand iktar nies u jfisser ukoll illi iktar nies qegħdin bil-mod il-mod mhux biss jifhmu l-messaġġ tagħna imma qegħdin jersqu lejn il-messaġġ tagħna. Ma kull ġurnata li qed tgħaddi, il-Partit Nazzjonalista qed jissaħħaħ u jissaħħaħ dejjem aktar il-messaġġ tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista qed ikun ukoll proattiv mill-Oppożizzjoni u jmexxi l-quddiem il-bidla li tant imixtieqa f'pajjiżna.